L-imħabba f'jum San Valentinu ma tintwerix biss permezz tal-logħti tar-regali, iżda wkoll bir-rispett lejn ħaddieħor anke waqt li wieħed qiegħed isuq. Dan il-ħsieb ta' bidu għall-inizjattiva li ttieħdet mill-Kunsill Malti għas-Sigurtà fit-Toroq li għall-okkażjoni żejnet diversi postijiet fit-toroq Maltin f'lokalitajiet bħal Marsa u l-Imrieħel bi bżieżaq forma ta' qalb. Biswithom kien hemm ukoll posters bil-kliem Rispett fit-toroq tagħna. L-istess kunsill appella biex dak li jkun joqgħod attent fit-triq billi ma jużax il-mowbajl u josserva r-regoli tat-triq, attitudni li għandha tinżamm matul is-sena kollha. Lilin minn din l-inizjattiva ħelwa jum San Valentinu jibqa' magħruf bħala l-jum mal-maħbubin u x-xiri ta' regali u fjuri ma jonqosx. Tkellimna ma' Clive Qassa li ilu minn nhar il-ġimgħa jbieħ il-fjuri għal din l-okkażjoni fil-Marsa u għalinna kif lejliet jum San Valentinu jkun l-iktar wieħed biżel għal-bejja. Ejja, x'peress li ħabbat is-sifla xejja dak li jkun forsi ħareġ it-tfajla u hekk ħarġa tiekol u hekk u qabel bdew jifqu jixtru bukkett fjuri minn hawnhekk hu. Meta staqsejnieh li mija l-iktar fjura li tinxtara l-okkażjoni, Qassa wieġeb hekk. L-iktar li tinbih hija r-rose illum il-ħamra u minn bil-kulur ieħor differenti imma l-iktar il-festejja tal-aħmar u l-imħabba. Huma bosta l-irġiel li jaħsbu biex jixtru l-wart u regali lin-nisa tagħhom, iżda n-nisa kif jikkontribwixxu f'jum San Valentinu? Ifhem vera l-irġiel jaħsbu fina għal-fjuri, ma mbagħad in-nisa jaħsbu għas-sena kollha l-irġiel ta' ġifieri.